Il-prezz tal-ftehim il-ġdid tal-provvista tal-LNG li sar mal-kumpanija Britannika BP se jkun qiegħed ivarja u mhuwiex stabbli. Dan ħareġ ċar mid-dikjarazzjonijiet tal-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli meta mistoqsija minn Net News dwar kemm se jiġi jiswa dan il-ftehim bil-Ministru spjegat li l-prezz se jkun qiegħed ivarja skont is-swieq internazzjonali. Tista' tgħidilna kemm ħajġi jiswa dan id-deal? Dan huwa deal li sar mal-BP għaliex kienet hija l-kumpanija li intażlet u tat l-aħjar offerta huwa bbażat skont standards internazzjonali sew l-agreement u anke fejn jidħol il-prezz. Fis-settur tal-enerġija inti jkollok prezzijiet li jkunu qegħdin ivarjaw skont is-swieq. Il-Partit Nazzjonalista jgħid jinsisti li l-Gvern għandu jippubblika b'mod sieħu minnu fih il-kundizzjonijiet u l-garanziji kollha marbuta ma' dan il-ftehim wara illi l-ħadd permezz ta' telefonata fuq Super One il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern iffirma dan id-deal għal provvista tal-gass lil Power Station ftit biss qabel li għawissu jiskadi l-arranġament eżistenti mas-sokar wara li għal snin sħaħ injora id-data ta' skadenza li kien ilu jaf biha 10 snin ftehim li huwa marbut miegħu għal perjodu ta' ftit xhur biss sa Mejju 2027. Mistoqsija b'insistenza minn Net News dwar il-prezz ta' dan id-deal il-Ministru Miriam Dalli spjegat biss li sissa kull unit se jkun qed jiswa aktar minn 11 ċenteżmu għalkemm anke dan huwa prezz approssimattiv. Dwar il-kuntratt tal-LNG qegħdin inħarsu lejn unit price totali li jkun ta' madwar 11 cents 9. Intant, meta saret il-domanda mill-medja indipendenti dwar jekk il-prezz se jkun fiss Dalli wieġbet fin-negattiv u baqgħet tinsisti li se jkun ibbażat fuq l-indiċi li jsejjaħ TTF. Fixed price throughout? Le, kif kienu koll fl-aħħar 5 snin fejn inti kellek il-prezz internazzjonali ippegjat, skużani, anzi il-prezz tal-gas li kien ippegjat mal-Brent, din id-darba il-prezz tal-elettriku tal-LNG f'dan il-każ ser ikun il-linkjat ma' TTF. Wara dan kollu, il-Partit Nazzjonalista appella lill gvern sabiex ikun trasparenti mal-poplu Malti u Awċi u jippubblika dan il-ftehim sabiex iserraħ moħħ kulħadd dwar l-enerġija f'pajjiżna.